Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. I'll worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I'll worship Your holy name. The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing Your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship Your holy name. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U terġajna iltqajna ħadd ieħor, weekend ieħor u allura mument ieħor fejn aħna nistgħu ninġabru bħala komunità virtwali għalissa ma nistgħux niltaqgħu fiżikament fil-knejjes tagħna, fiċ-ċentri tagħna, imma niltaqgħu flimkien xorta waħda b'dawn il-mezzi biex aħna nkunu nistgħu nfaħru lil Mulej, nkunu nistgħu anke niċċentraw il-ħajja tagħna, l-ġimgħa tagħna madwaru, madwar il-kelma tiegħu, madwar il-preżenza tiegħu fil-ħajja tagħna. U anke inħalluh ifarraġna, jigwidana, jagħtina id-dawl u l-qawwa tiegħu. U fuq kollox ħuti nitolbuh ukoll jagħtina il-maħfra tiegħu għad-nubiet u djufijiet tagħna. Int ħanin bil-bosta ma' kull min isejjaħlek, Mulej ħniena. Int kollok tieba mal-mitinbin, Kristu ħniena. Int avukat tagħna quddiem il-Missier, Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. U flimkien ħuti infaħru lil Mulej. Glorja għal Alla fil-għoli ta' smewwiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajra għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini, Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf ta' Alla bejn il-Missier. Int li tneħħid nubiet tad-dinja, ħenna għalina. Int li tneħħid nubiet tad-dinja, ilqa it-talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier, ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek Mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, għamel li niċċelebraw bħerqa kbira dawn il-ġranet ta' ferħ li fihom qegħdin nagħtu ġieħ lil Mulej li qam mill-imwiet u għatina li l-istess semil tagħna ikun xhieda tal-ġrajja li qegħdin infakru. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Filippu niżel f'belt tas-Samarija u xandar lil Kristu lin-nies tagħha.
Il-folol tan-nies f'fehma waħda kienu joqogħdu attenti għal dak li kien jgħidilhom Filippu meta kienu jisimgħu u jaraw il-mirakli li kien jagħmel. Kien hemm nies maħkuma mill-ispirti ħżiena u dawn bajjad kbir kienu joħorġu minn ħafna minnhom u ħafna nies oħrajn mifluġa jew zopob kienu jitfejqu u kien hemm ferħ kbir f'dik il-belt. L-apostli li kienu Ġerusalemm semgħu li Samarija laqgħet il-kelma tal-Alla u batu hemm lil Pietru u lil Ġwanni. Dawn niżlu hemm u talbu biex dawk li jemmnu jirċievu l-Ispiritu Santu. Għax l-Ispiritu Santu kien għadu ma niżel fuq ħadd minnhom, imma kienu tagħmdu biss f'isem il-mulej Ġesu. Imbagħad l-apostli qiegħdu jdejhom fuqhom u huma rċevew l-Ispiritu Santu. Il-kelma tal-mulej. San responsorjali ngħidu flimkien, għajtu bil-ferħ lill-Alla b'nedmin tad-dinja kollha. Għajtu bil-ferħ lill-Alla b'nedmin tad-dinja kollha. Għajtu bil-ferħ lill-Alla b'nedmin tad-dinja kollha. Għannu s-sebħ ta' ismu, xandru s-sebħ u t-tifħir tiegħu. Ejdu lill-Alla kemm int tal-biża' femilek. Għajtu bil-ferħ lill-Alla b'nedmin tad-dinja kollha. L-art kollha tagħtik qima, tannilek u tanni lill-ismek. Ejjew waraw l-emejjel ta' Alla, tal-biża' femilu fost il-bnedmin. Għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Biddel il-baħar fart nixfa, għaddew bil-mixi minn nofs xmara. Għalhekk nifirħu bih u il-saltan bil-kobor tiegħu għal dejjem. Għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Ejjew, issimgħu u ngħidilkom, intom il-koll li tibżgħu minn Alla. Ngħidilkom x'għamel miegħi. Imbierek Alla li ma warrabx it-talba tiegħi, ma warrabx minn fuqi it-tjieba tiegħu. Għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżis li l-mulej Kristu qazzu f'qalbkom. Kunu dejjem lesti biex tagħtu tweġiba lil kull min jitlobkom il-għala tat-tama li għandkom. Imma wieġbu bil-ħlewwa u bir-rispett. Żommu safja l-kuxjenza tagħkom biex meta jgħidu fuqkom dawk stess li jkasbru l-imġiba tajba tagħkom fi Kristu ikollhom għal xi jistħu. Jekk din tkun ir-rieda ta' Alla, aħjar tbagħti għax tkun għamilt it-tajjeb milli għax tkun għamilt il-ħażin. Għax Kristu wkoll miet darba l dejjem minħabba dnubiet, u li kien ġust, miet għall-inġusti biex iressaqkom lejn Alla. Kien mod il-mewt fil-ġisem, imma ħal ħajja fl-ispirtu. Il-kelma tal-mulej. Jekk xi ħadd iħobbni, iħares kenti jgħid il-mulej, u missieri jħobbu, u aħna niġu u nagħmlu għandu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan, glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu, jekk tħobbuni ħarsu l-kmandamenti tiegħi. U jiena nitlob lill-Missier u hu jagħtikom difensur ieħor biex jibqa' magħkom għal dejjem. L-Ispirtu tal-verità li d-dinja ma tistax tirċevih għax hija la tarah u lanqas tarfu. Iżda intom tarfuh għaliex jammar magħkom u huwa fikom. Ma nħallikomx il-tiema, nerġa' niġi għandkom. Ftit ieħor u d-dinja ma taranix aktar, iżda intom għad tarawni, għax jiena ngħix u intom ukoll għad tgħixu. F'dak il-jum intom tarfu li jiena f'missieri
u intom fija u jiena fikom. Min iżomm il-kmandamenti tiegħi u jħarishom dak hu li jħobbni. U min iħobb lili iħobbu wkoll il-Missier. U jiena wkoll inħobbu u nurih lili innifsi. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Huti madwar 15 jew 16 sen ilu kont diaknu, kont seminarista imma fl-aħħar fażi tal-formazzjoni u dik is-sena bħala diaknu kont attajta naħdem fil-parroċċa ta' Whitty Line, fil-parroċċa ta' Marsa Scala. Kont ngħix is-seminarju, filgħodu kien ikolli l-korsijiet l-università flimkien ma' sħabi, imma matul dik is-sena aħna tradizzjonalment nkunu assoċjati ma' parroċċa assenjati f'parroċċa biex inkunu nistgħu anke nirċievu l-esperjenza u nagħtu daqqatit aħna wkoll. U matul dik is-sena naħseb qatt ma infaqt flus fuq petrol f'ħajti għax kważi kuljum jew 4-5 darbit fil-ġimgħa rid ninżel mir-Rabat lejn Marsa Scala u allura jien qedtilhom bagħtuni l-iktar bot possibbli, l-iktar tarf possibbli. Imma kont qed nieħu gost ħafna, imma nistqar li kien hemm ġranet fejn il-tank tal-petrol tal-karozza kont inħallih kważi oxqox għax niftakar dak iż-żmien kont niddependi fuq l-istipendju, mhux dejjem kien ikolli flus komdu kemm nixtieq, studenti li qed jarawna jifhmu dan is-sentiment, u allura mhux l-ewwel darba li ħallejt litteralment l-indicator ta' kemm fadal li fuel fil-karozza jasal kważi mal-qiegħ. U fil-fatt ġurnata minnhom naħseb irriskjajt wisq fil-fatt u hekk ġara. U niftakar tiela mit-tela li hemm ħdejn iċ-ċimiterju tal-Addolorata u qed noqrob lejn fejn kienet ir-roundabout il-kbira ta' Santa Lucia minn fejn tidħol lejn Ħattarxien jew idur lejn Santa Lucia. U fit-tarf ta' dik it-tela tiqaf lil karozza, kont spiċċajt litteralment bla fuel ta' xejn. Sħabi qaluli meta mort lura s-seminarju irrakkontajtilhom din l-istorja kollha qaluli bħal tal-indu tal-qab ta' Ġesu, l-aħħar qatra ta' demmu ta' jiena, jiġifieri inti l-karozza xrobtilha l-aħħar qatra saħansitra ta' petrol. U niftakar kien xi l-4 ta' wara nofsinhar jew il-5 ta' wara nofsinhar, kulħadd traffic kbir, kulħadd sejjer lejn daru wara ġurnata xogħol u jiena imblukkajt lejn ma nafx ħanamel il-karozza ovvjament intfiet u ma tridx tixel, ma tridx timxi u dak il-ħin id-disprajt inżilt mill-karozza u qed nipprova nimbutta biex nieħodha lejn it-tarf tat-triq ħalli ma ntellifx iktar ma noħloqx iktar kaos. U f'dak il-ħin inħoss lil xi ħadd ħdejja, qed nimbutta l-karozza jien, sintendi nimbutta fl-istess nipprova ndawwar l-steering. U jiġi wieħed għalli ma nafux, bniedem ma nafux, għalli idħol fil-karozza, għalli suq, għalli ħan nimbuttak jien. U b'ħafna ħajnuna minn dan is-senjur li għadni sallu minn ix-ċert mill-isem tiegħu dak iż-żmien kont tlabtulu ma mbagħad insejtu. Imma wassal ġibit il-karozza fil-ġemp u mbagħad wassalni saħansitra minkejja li hu wkoll kien sejjer lejn id-dar wara ġurnata xogħol. Wassalni pompa tal-petrol biex imlejt tank petrol u ħadni lura sal-karozza bil-ġentilezza kollha. U niftakar li dak il-ħin ekketlu għetlu Anġlu rajtek, għalli forsi drabi oħra kien ikolli bżonn jien naqra jnuna b'dak il-mod. U kull meta naqra il-Vanġelu tal-lum, hu fejn Ġesu jgħid din il-kelma, natikom difensur, tiġini din ix-xena f'moħħi. Għax il-kelma li juża Ġesu ħuti hija kelma wiesa ħafna. Ġesu fil-fatt aħna l-Vanġelu ta' San Ġwan waslinna bil-lingwa Griega, nkiteb bil-lingwa Griega. U l-kelma li tintuża hija paraklitos. Aħna nafuha din il-kelma ddoqqilna naqra familjari għax forsi ġieli smajna dik il-kelma tirreferi għall-Ispiritu Santu paraklitu. Għax din il-kelma parakletos jew paraklitu hija tant wiesa li aħna m'għandniex kelma waħda biżżejjed għaliha. Fil-kuntest Grieg, fil-kuntest tad-dinja l-antika ta' żmien Ġesu 2000 sena ilu, l-kelma paraklitos kellha ħafna meanings. Kellha meaning ta' avukat difensur. Ġifier dak li lilek jiġi ħdejk jaqbes għalik quddiem kawża l-qorti. Kellha sens ukoll ta' bniedem ta' ċertu influwenza li jgħaddilek kelma. Aħna naqra di fil-kultura, jiġifieri jgħidu isma' ara tkellem xi ħadd, forsi jgħaddilek kelma, forsi tidħol f'dak il-post ta' xogħol, forsi tieħu dik il-promotion, forsi jkunu jafu xi ħadd u jirranġawlek. Issa ħalli għalli aħna għandna sens negattiv għalli dik il-kelma. Imma ir-realtà hija li dan il-paraklitos kien propju bniedem ta' influenza li jiddefendik, li jieħu ħsiebek.
Għandha wkoll sens ta' dak li jagħtik faraġġ li ma jħallikx waħdek anke f'mument ta' tbatija. Dawn is-sensi kollha u anki iktar sensi din il-kelma parakletos tiġborhom fiha. U fil-fatt, fit-translation tagħna daqqa nsibu avukat, daqqa nsibu difensur, kultant anke nsibu sempliċement il-kelma parakleto li tiġbor fiha dawn kollha. U Ġesu fil-Vanġelu tal-lum ifakkarna li aħna tnejn għandna minn dawn id-difensuri, tnejn għandna minn dawn l-avukati, għandna lilu, imma mbagħad jgħidilna ħammur għand il-missier u nibatilkom difensur ieħor. Jiġifieri Ġesu huwa l-ewwel difensur tagħna. U nafu x'jiġifieri Ġesu difensur. Dak il-bniedem li jiġi ħdejk ma jħallikx waħdek saħansitra jiddefendik akkost li jagħti ħajtu għalik. Nafuha propju dak li ċelebrajna f'dawn l-aħħar ġimgħat il-misteru tal-Għid Ġesu li mhux biss jgħaddilna kelma, jaqbes għalina, jiddefendina, avukat tagħna anke fil-mulej ħniena tal-bidu użajt formula apposta li tgħid int avukat tagħna quddiem il-missier. Ġesu li jiddefendina. Imma Ġesu li jiddefendina anke quddiem il-ħażen tad-dinja. Quddiem anke l-ħażen tagħna nfusna djufijiet tagħna stess. Ġesu jidħol ħdejna u mhux biss jiddefendina jaqbes għalina, imma jieħu fuqu l-ħtija tagħna u jpatti għalina. U dik hija l-meravilja tal-fidi tagħna. U hija meravilja li tibqa' anke turi ruħ anke fil-letteratura. Pereżempju jiena wieħed mill-kotba favoriti tiegħi huwa A Tale of Two Cities ta' Charles Dickens. U A Tale of Two Cities propju għandek, issa spoiler alert, imma dal-ktieb ilu miktub fuq 100 sena, jiġifieri jekk għadkom qrajtuh s'issa mhux ħanħawwadulkom jien. Imma propju fl-aħħar xena għandek bniedem li jagħti ħajtu għal ieħor, bniedem innoċenti li literalment jieħu post ieħor quddiem il-giljottina fi żmien ir-renju tat-terrur fi Franza fil-late 1700s. Għandek dan il-bniedem u allura anke l-mod kif jiġi framed fil-ktieb minn dak il-kittieb kbir, propju għandek xbija ma' Kristu li jiddefendi lil ħatja u jieħu postom hu. Mela Ġesu huwa l-ewwel difensur tagħna. Ġesu li anke lid-dixxipli tiegħu f'dan l-istess diskors għax għadna qegħdin naqraw id-diskors, l-aħħar diskors li jagħmel Ġesu qabel il-passjoni tiegħu, id-diskors tal-aħħar ċena, Ġesu jgħidulhom m'hemmx imħabba ikbar li wieħed jagħtu jħajtu għal ħbiebu. Ġesu kien jaf x'ħajamel għalina, Ġesu l-ewwel difensur. Imma mbagħad Ġesu għax kien jaf li ftit wara ma kinux ħajaraw iktar, l-ewwel ħabba l-passjoni imma mbagħad ftit tal-ġimgħat wara dak li ħan iċċelebraw il-ħadd li ġej tluħ is-sema tal-mulej, Ġesu jaf li mhux ħajaraw iktar fiżikament bl-għajnejn tal-ġisem, imma dik jekk Alla jrid nitkellmu dwarha il-weekend li ġej. Allura Ġesu jgħidilhom ma nħallikomx il-tiema, ħajjitteħdilkom difensur ħanitwarrab jien minn qudiemkom. Imma ħanibatilkom difensur ieħor li hu l-Ispirtu Santu, l-Ispirtu tal-verità. Allura hawnhekk ħuti jrridu nifhmu ftit fil-qosor x'qed jgħidilna Ġesu. Meta jgħidilna difensur, jiġifieri għandna dak li lienna ħajjiddefendina anke quddiem il-ħażen tad-dinja, anke quddiem l-akkużi li aħna nistgħu nirċievu. Jiena ma nafx hekk bħali taqrawx il-gazzetti meta jkun hemm mod speċjali aħbarijiet mill-qorti. U aħbarijiet mill-qorti, pereżempju tara t-tali bniedem ġie akkużat hekk u hekk u issa ħatibda xi kawża bil-ġuri jew inkella ħajjibda jiġi eżaminat il-każ tiegħu. U fl-aħħar żewġ frus dejjem jgħidlek min huma l-avukati li qegħdin jiddefendu lilu, eċċetera. U kultant tant tibda taqra minn dawn l-aħbarijiet li tibda tara fl-ismijiet tal-avukati jkun hemm minnu iktar famuż minn ieħor. Niftakar darba kien hemm wieħed anzjan mill-parroċċa u ġie diskors fuq dawn l-avukati. U semmi l-tnejn bisimhom, s'intendi mhux ħansemmihom hawn, imma huma avukati popolari ħafna, ġifieri Malta malli semmihom dawn kulħadd qisu jarafhom. U da għalli, issa ma nafx jekk għandu xaġun, imma għalli fader, għalli dawk tantu ma bravi, għalli jien meta nara simhom taf xnejt, dak il-bniedem ħati żgur, imma ħajoħroġ il-liberat. Għetlu l-laħwa inti kemm inti ċert, għalli kollha jekk ikunu fader. Issa jiena ma nafx titkellimx iktar dwar il-kwalità ta' dawn l-avukati kemm huma bravi, jew inkella dwar is-sistema legali kollha. Imma hemm dan is-sens li avukat bravu, avukat tajjeb jaqilak, jirnexxielu anke joħorġok il-liberat. U dan is-sens qiegħed hemmhekk preżenti, Ġesu meta jwieqed l-Ispirtu Santu jgħidilna l-Ispirtu ħajjiġi biex lilna jfakkarna dak li għallimna Ġesu. Ifarraġna minn ġewwa, jagħtina anke qawwa spiritwali biex aħna stess nelbu djufijiet tagħna. Imma ħajatina wkoll difiża quddiem id-dinja. Għax id-dinja minn żmien Ġesu sal-lum u tibqa' sal-aħħar tad-dinja, id-dinja dejjem ħatibqa' topponi, ħatibqa' tieħodha kontra l-messaġġ ta' Ġesu. U allura ħatibqa' wkoll tieħodha kontra dawk li huma ta' Ġesu. Huwa spiritu li mhux ħajqarraq biex jiddefendik għax huwa l-ispirtu tal-verità. By definition il-verità ħajjgħid.
U allura aħna rridu nikbru f'din il-verità biex aħna narfu minnu dan id-difensur u nħalluh jiddefendina, nħalluh ikun il-qawwa tagħna quddiem id-dinja. U allura l-aħħar punt, Ġesu jagħtina ċavetta kif aħna nistgħu nirpu lil dan id-difensur. Jgħidilna jekk tħobbuni, tħarsu il-kmandamenti tiegħi. Aħna l-kmandamenti, il-kelma kmandamenti ddejjaqna għax għalina dak kollu li qisu regoli nħossuh qisu żejjed impożizzjoni minn barra. Imma l-aħwa, fil-ħajja ta' kuljum nagħmlu għadin. Jekk jiena għandi ħbieb, għandi ċertu relationship magħhom, jekk jien għandi persuna l-arusa, l-mara, r-raġel, l-uliedi, l-ġenituri. Għax aħna nippruvaw inħobbuhom, nippruvaw anke nosservaw ċertu stil ta' mġieba magħhom. Inti ma tistax tgħid li għandek arus jew arusa, imma mbagħad l-istess ħin tgħid in an open relationship u allura tmur ma' min trid. Għax jekk inti persuna tħobba, inti tkun iddedikat għalija għal dik il-persuna u timxi b'ċertu regoli, b'ċertu boundaries. U din nagħmluha b'mod naturali. Allura mhux għaġeb li Ġesu jgħidilna jekk tħobbuni, tħarsu l-kmandamenti tiegħi. Mhumiex kmandamenti li jxekkluna li jorbtulna jdejna, huma kmandamenti li jilliberawna. Daqskemm jekk inti għandek mużiċistu jipprattika sigħat twal kuljum biex ikun master tal-istrument, ta' dik il-mużika, ta' dak li huwa jew hi tipprattika, imma mbagħad jaslu f'punt fejn dawk ir-regoli tant jidħlu fihom, dik il-prattika tant tidħol fihom li jemirħu u jkollhom dik il-libertà u hemmhekk naraw il-kapaċità kbira tal-mużiċisti. L-istess fejn tidħol l-arti, l-istess fejn tidħol affarijiet oħrajn. Propju dil-ġimgħa stess rajt intervista ma' attur li qal jekk jiena tant inkun nafu mbagħad il-vrus li jiena rrid ngħid fuq il-palk, iktar ma nkun nafhom mbagħad hemmhekk nista' nesprimihom b'libertà, jiġu second nature qisu qed noħroġhom jien b'mod l-iktar naturali. U dak li qed jgħid Ġesu, jekk intom tħarsu l-kmandamenti tiegħi imma jkollkom libertà ta' relazzjoni sabiħa miegħi u mal-proxmu u anke mal-ħolqien. Propju din il-ġimgħa ħanibdew din il-ġimgħa li tissejjaħ tal-Laudato Si. Qegħdin infakru 5 snin mindu l-Papa Franġisku ħareġ dan id-dokument profetiku anke dwar il-ħarsien tan-natura, tal-ħolqien, tal-ambjent. U allura tajjeb li aħna jkollna din ir-relazzjoni tajba ma' Alla, mal-proxmu u anke mal-ħolqien kollu ta' madwarna. U hemmhekk verament imbagħad Ġesu jgħidilna meta aħna jkollna din l-imħabba lejh u jagħtina d-difensur li ma jħallinix waħedna imma jagħtina il-ħarsien, il-faraġ u l-protezzjoni anke quddiem id-dinja barra. Imma jekk Alla jrid anke fil-ġimgħat li ġejjin kemm il-festa tal-Absi tluħ il-mulej fis-sema u l-festa ta' Pentekoste nkunu nistgħu nkomplu nitkellmu iktar dwar dawn ir-rigali meraviljużi li jagħtina Ġesu. Nagħmlu mument żgħir ta' skied biex inħallu il-kelma talla tinżel fil-qlub tagħna, imma verament nħejju ruħna wkoll biex nagħmlu din it-talba lil mulej biex jagħtina dan id-difensur ħalli iqaddisna, ifejjaqna u jfarraġna. U tiflimkien ejjew nistqarru il-fidi tagħna permezz tal-kredu. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdieni ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha għalina bata taħt Ponzju Pilatu mietu difnuh. U fit-tielet jum għam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben, li jum mweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben, u li tkellem fom il-profeti. U fi knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qama mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. U tifdan il-moment mimlijin fiduċa f'dan Alla li tant iħobbna li jagħtina dawn ir-rigali bideħ miftuħa b'ġenerożità mill-kbira. Inresqulu l-bżonnijiet tagħna tad-dinja, tal-Knisja, u nitolbuh l-għajnuna u l-faraġ tiegħu. Mulej nitolbuk l-ewwel qabel kollox għall-Knisja tiegħek, il-poplu tiegħek, il-familja tiegħek f'din id-dinja, nitolbuk biex aħna dejjem imdawlin u mqanqlin mill-Ispirtu Santu, dejjem inkunu profetiċi. U allura infittxu li ngħinu l-bniedem iħobbu jirrispetta l-ħolqien kif tħobbu int. Ngħinu li l-bniedem anke jaraf ifittex il-ġustizzja l-integrità fil-ħajja tiegħu fl-għażliet kollha li huwa jagħmel. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej nitolbuk għal dawk kollha li għandhom xi forma ta' awtorità fis-soċjetà.
u speċjali dawk li għandhom is-seta f'pajjiżna u fid-dinja. Nitolbuk mulej biex l-Ispirtu Santu jkun id-dawl tagħhom ukoll. Nitolbu biex jagħmlu deċiżjonijiet għaqlija għal ġid tal-bnedmin kollha. Nitolbu fuq kollox illum anki għal dawk li huma priġunieri tal-kuxjenza, jiġifieri dawk li minħabba it-twemmin tagħhom, twemmin politiku, twemmin reliġjuż, jinsabu maqfulin f'ħabsijiet anke jsofru torturi, nitolbu li l-mulej jagħtihom il-ħarsien, il-protezzjoni anke il-ħelsien li huma jixrilqilhom. Nitolbu, ismana, nitolbuk mulej. Nitolbu għal morda kollha għal dawk kollha li qegħdin ibatu, mod speċjali dawk li huma bħalissa milqutin minn din il-marda minn coronavirus u għal dawk kollha li jieħdu ħsiebhom biex il-mulej ikun il-ħarsien u l-faraġġ tagħhom. Nitolbu, ismana, nitolbuk mulej. Nitolbu għal mejtin kollha tagħna, mod speċjali iż-żgħażagħ li forsi tilfu ħajjithom traġikament frott mart, frott ċirkustanzi diffiċli li għaddew minnhom fil-ħajja tagħhom, frott anki għażliet żbaljati li forsi jagħmlu, mulej juri ħnina magħhom u ilqaħħom fis-saltna tiegħek. Nitolbu, ismana, nitolbuk mulej. Nagħmlu mument żgħar ta' skiet fejn ukoll aħna nresqu l-bżonnijiet tagħna quddiem il-mulej. Mulej aħna għandna bżonn id-difensur li huwa l-Ispirtu Santu. Ejna dejjem bil-preżenza tiegħu biex f'dak kollu li naħsbu, ngħidu u nagħmlu ikun hemm il-preżenza tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. My heart is an open space for you to come and have your way. I am open. I am open. My heart is an open space for you to come and have your way. I am open. I am open. Do whatever you wanna do. Say whatever you wanna say. Move however you wanna move. And change whatever you wanna change. My heart is an open space for you to come and have your way. I am open. I am open. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla, il-missier li jista' kollox jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal tiġijiet tagħna u ta' Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Jitlaq quddiemek mulej it-talb tagħna flimkien mal-offerta li qegħdin nagħmlulek biex issa li jogħġbok tnaddafna minn ħtijietna nitħejjew b'ħajja tajba għas-sagramenti tal-ħniena tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom u miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżuħħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa xieraq. Sewwa xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru il-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U bl-offerta tal-ġisem tiegħu fis-sagrifiċċju veru tas-salib temm is-sagrifiċċji kollha ta' qabel. U waqt li ntelaq f'idejk għas-salvazzjoni tagħna sar għalina l-qassis, l-artal u l-ħaruf. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena. U l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti. Is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Imbierek min ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan,
għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa' rat il-ħajr taħ lil ħbieb u qal, ħudu u xorbu minnu il-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan f'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mill-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li inna li neħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qiegħed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar mulej fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infahruк u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u riedna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħal ma naħfru l-minuħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubiet iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjien dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejja.
li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqak ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Mulej Ġesu inti taf li id-dinja spiss tbeżżana. Mod speċjali meta aħna nippruvaw ngħixu skont dak li għallimtna inti skont il-valuri tiegħek. Mulej allura nitolbuk biex mill-ġdid issawwa fina dan l-Ispirtu Qaddis, l-Ispirtu tal-Verità, id-Difensur, il-Paraklitu. Nitolbuk li l-Ispirtu Santu jgħin lilna biex ngħixu ħajja koerenti mat-tagħlim tiegħek, li aħna nagħmlu għażliet koraġġużi mulej biex ngħixu skont dak li inti titlob minna biex nimxu fit-triq tal-qdusija, tar-rieda tal-għalina. U nitolbuk mulej li anka meta niġu biex nagħtu xhieda quddiem id-dinja sew meta il-bnedmin jilqgħu din ix-xhieda tagħna u sew meta jieħduha kontrina, dan l-Ispirtu jkun preżenti magħna ma jħallinix weħedna. Imma aħna nemmnu li huwa verament ikun magħna, jagħtina l-kuraġġ, l-għajnuna, il-ħarsien, jagħtina wkoll dik il-kelma f'waqta biex lill-bnedmin nkunu nistgħu anke nagħtuhom xhieda tiegħek u jekk Alla jrid inresquhom lejk. Mulej grazzi ta' dan id-don kbir, nitolbuk li aħna qatt ma nistraskurawh imma dejjem napprezzaw il-qawwa tal-Ispirtu li taħdem fina. Glorja lil Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. U taqabel it-talba u l-barka tal-aħħar għandna llum magħna lil Franziska, din iż-żagħżugħa li anke qrat il-qari llum waqt il-quddiesa. Franziska hija membru taż-żak, iż-Żgħażagħ Azzjoni Kattolika, u allura tixtieq taqsam esperjenza qasira magħna anke biex kif għamilna anke f'dawn l-aħħar jiem żgħażagħ differenti li jkunu jistgħu jaqsmu magħna esperjenzi tagħhom ta' ħidma differenti, faqdiet differenti, movimenti differenti fil-Knisja. Nilqgħu il-Franziska. Ekku kif qal tajjeb Father Brendan, jiena Franziska, għandi 22 sena, palissa nistudja qed nagħmel masters f'interpretar u membru wkoll taż-żak taż-Żgħażagħ Azzjoni Kattolika. Issinni kważi 6 snin u dan il-vjaġġ biex ngħidlu hekk beda meta kelli 16-il sena u xtaqt infittex xi ħaġa li tgħinni iktar nikber fil-fidi imma fl-istess ħin xi ħaġa interessanti u li anka insirna fiktar persuni, kolli iktar anka ħbieb u kombinazzjoni smajt biż-żak, skoprejt li anka ċentru viċin tiegħi u sibt anka l-grupp tal-età tiegħi għax fiż-żak fil-fatt naħdmu bil-gruppi tal-età u minn hemmhekk mort tal-laqgħa u llum istanni kważi 6 snin. Iż-żak għeni ħafna, għeni personalment, anka ħafna ħiliet, anka nemmen iktar fija nnifsi, imma wkoll mhux biss għeni anka soċjalment il-fatt anka li tiltaqa' mal-grupp kull ġimgħa jsiru l-familja tiegħek u ovvjament fil-fidi. Fil-fatt xi ħaġa li oġbitni ħafna fiż-żak hija li l-fidi mhix xi ħaġa għalija jew weħeda jew personali biss, imma anka li taqsama mal-oħrajn. Apparti minn hekk diversi opportunitajiet li komplew enuni nikber fil-ħiliet tiegħi, fosthom pereżempju il-leadership, il-fatt anka li sirt leader ta' żgħażagħ iżgħar minni u anka ngħinhom fl-iżvilupp tagħhom u anka inkun nakkumpanjahom li hija xi ħaġa sabiħa ħafna u li anka inti titgħallem minnha. U fl-aħħar ukoll esperjenzi internazzjonali, il-fatt anka li tiltaqa' ma' żgħażagħ oħrajn li wkoll b'din l-istess sfidi ġejjin minn pajjiżi differenti. Kellna pereżempju esperjenzi ma' żgħażagħ mal-Azzjoni Kattolika Rumena u Taljana u Spanjola li kienu esperjenzi sbieħ ħafna u vera titgħallem u tagħmel ħbieb anka permezz tagħhom. U fil-fatt anka fuq din l-esperjenzi internazzjonali nixtieq anka nagħlaq bistedina wkoll għaliex din il-ġimgħa kif qal tajjeb Father Brendan hija l-ġimgħa fejn anka niftakru fil-Laudato Si, din l-ittra li kiteb il-Papa Franġisku dwar il-ħolqien. U ser nkunu qed norganizzaw laqa virtwali ovvjament ma' żgħażagħ fil-fatt oħrajn minn pajjiżi oħrajn fosthom l-Awstralja u New Zealand pereżempju u fejn ħankunu anke qed niddiskutu problemi anke tagħna l-pajjiżi
u anka kif forsi nistgħu nindirizzawhom. Din il-laqgħa tkun nhar l-erba' 20 ta' Mejju, fit-8 naqra kmieni nafu, però ser tkun interessanti żgur u nistiednu lil kulħadd anka miftuħa għaż-żgħażagħ kollha. Jekk tridu tingħaqdu magħna kemm tfittxu l-Facebook Zak Malta, u bekk anka tkun tistgħu tingħaqdu magħna. Jalla anka kif jiena kelli din l-esperjenza sabiħa ta' din il-komunità li issa hija parti mill-ħajja tiegħi, intom ukoll issibu dik il-komunità li tkompli tgħinkom fil-ħajja. Grazzi. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti ġġeddidna għal ħajja ta' dejjem bil-qawmien ta' Kristu mill-imwiet. Kattar fina il-frott tal-misteru tal-għid u imla l-ruħna bil-qawwa tal-ikel li salvana. Bi Kristu sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Iberikkom u jħariskom Alla li jista' kollox. Il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-ferħu fil-paċi ta' Kristu. Alleluja, alleluja. Inroddu ħar lill-Alla. Alleluja, alleluja.